F'ħafna siltiet tal-iskrittura jinkixef il-ġmiel naturali tal-art imqazza li jissemmew siġar, ħxejjex u l-istess ambjent naturali. Hekk ser jiġri fil-liturġija ta' dan il-11 ħadd ta' matul is-sena. Insellmilkom u nistedinkom għal 186 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Jissemmew ħafna siġar kemm fl-ewwel qari, kemm fis-Salm, kif ukoll fil-parabboli illi jinqeda bihom Ġesu fil-Vanġelu ta' dan il-ħadd. Jissemmew iċ-ċedri tal-Libanu, il-palma li dejjem tħaddar, il-qamħ li siket jikber matul il-lejl u matul in-nar, il-ħaxixa li tikber tal-mustarda. X'inhu l-messaġġ ta' dawn is-siltiet tal-iskrittura? Eżekjel fl-ewwel qari jgħid li Alla jieħu fera żgħira minn ċedru, iħawwilha fuq l-għolja ta' Sion biex tikber u ssir siġra kbira li fiha isibu l-ken in-nazzjonijiet kollha. Parabbola din li biha Eżekjel fl-eżilju, anzi fil-wiejer tal-eżilju, jagħti kelma ta' kuraġġ. Il-poplu ċkejken bħal dik ir-rimja għad jerġa' lura jitħawwel fuq l-għolja ta' Sion u jerġa' jixxettel u jsir nazzjon li fih in-nazzjonijiet kollha jarfu lil Alla l-veru u l-ħaj. Is-Salm responsorjali isemmi il-palma li dejjem tħaddar, is-sinjal tal-bniedem fidil li jibqa' jemmen u jitfa' l-fiduċja tiegħu fil-mulej. Ġesu fil-Vanġelu jagħmel eku għal parabbola ta' Eżekjel. Ifakkar li Alla jkabbar, il-bidwi jiżra imma Alla jkabbar fis-skiet, sakemm il-bidwi isib il-qamħ imħejji biex jiġi miġbur. Is-saltna tal-Alla jgħid Ġesu hija bħal dik iż-żerrija tal-mustarda li ċken fost iż-żrieraħ kollha tal-art kif kienu jgħidu r-rabbini, illi meta ssib l-ilma din il-ħaxixa tikber u fiha jbejtu l-asafar kollha tal-ajru. Ġesu jitkellem bil-parabboli. Ifakkarna li s-saltna tal-Alla minkejja li forsi ma tidirx, minkejja ċkunija tagħha tikber u għad trid tikber ħafna. Ila għaliex issib il-ħajja tagħha l-eruq tal-ilma ħaj issibhom falla l-imbierek. U Alla li jmexxi l-istorja u Alla li jkabbar is-saltna tiegħu. Bħalma Eżekjel ta' kelma ta' kuraġġ lill-poplu fl-eżilju, hekk allura Ġesu jagħtina kelma ta' kuraġġ. Aħna ċkejknin imma Alla qed jaħdem fina u s-saltna tiegħu tikber żgur fina u madwarna. Nsellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.